Konferenza speċjalizzata laqgħa taħt saqaf wieħed rappreżentanti mill-qasam bankarju, tal-assigurazzjoni, legali u governattiv biex jesploraw kif it-teknoloġiji spazjali qed jinfluwenzaw is-servizzi finanzjarji. Fost is-suġġetti diskussi kien hemm l-użu ta' data mis-satelliti biex titjieb il-konformità regolatorja u l-maniġjar ta' riskju, kif ukoll opportunitajiet ta' finanzjament mill-Aġenzija Spazjali Ewropea u mill-Unjoni Ewropea. Id-direttur tal-Unit tal-Ispazju tax-Xjenza Malta, Dr. James Catania, spjega l-ħidma dwar l-att il-ġdid dwar l-attivitajiet spazjali. Il-Malta Space Activities Act waslet fl-aħħar fażi finali tagħha. Għamilna reviżjonijiet, però aħna l-liġi min-naħa tagħna waslet fil-fażijiet finali biex issa tiġi proposta lill-Kabinet. Qed tkopri l-leġiżlazzjoni kollha li għandha x'taqsam mal-użu ta' data u mal-reġistrazzjoni u mal-bċejjeċ li huma għandhom x'jaqsmu mal-ispazju. Steve Stivala mill-Aġenzija KPMG saħaq li Malta tista' tgawda ħafna anki minn sem żgħir f'dan is-suq li jħalli biljuni ta' euro fl-ekonomiji dinija. Bħala suq globali dan kiber madwar 600 biljun, ġifieri u qed jikber brata ta' 9%. Ġifieri anke aħna bħala Malta peress li aħna żgħar anke jekk nieħdu a fraction minnu, allura kemm nistgħu nżidu fil-valur miżjud. Iċ-Chairman ta' Finance Malta, George Vella, qal li dan is-settur jista' joħloq impjiegi speċjalizzati u jsaħħaħ il-qafas regolatorju tal-pajjiż. Dr. Bernice Buttigieg minn Finance Malta saħqet fuq l-importanza ta' dan is-settur ekonomiku ġdid. Għalina kienet settur ġdid li ridna nifhmu iktar u iktar x'inhu l-potenzjal tiegħu u ridna li l-membri tagħna l-industrija fis-servizzi finanzjarji jkunu jistgħu jsostnuh. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Riċerka u l-Innovazzjoni Keith Azzopardi-Tanti qal li l-ekonomija spazjali m'għadix kunċett futuristiku, iżda qasam reali li jista' jiġbed lejn Malta investiment ta' valur għoli u jikkontribwixxi għal tkabbir ekonomiku sostenibbli.